Nilqawkom eża saħba Maltin u Għawċin u familja River of Love mifruxa madwar Malta u Għawdex. Nilqawkom mana lejla. Nishtiq nieħu din l-opportunità lejla waqt li jintom qed tinaqdu magħna biex nistidinkom għal weekend speċjali. Il-weekend li ġej ħajkun weekend speċjali bit-tlet services nistgħu ngħidulhom għalkemm mhux kollha l-istess. Apparti s-sif filgħaxija nintaqgħu hawnhekk biex nirċivu l-kelma tal-mulej u nħallu l-Ispirtu tal-Alla jopera fejn ta' spiss naraw fejn ħelsin u nies jitmissu bil-qawwa tal-Alla. L-ħadd filgħodu l-istess fl-10, però l-ħadd li ġej jekk Alla jrid ikun il-21 ta' Settembru, propju qabel ma ħafna minnkom tirritornaw lejn l-iskola, tfal tagħkom l-iskola, lejn l-iskeda tal-xitwa. Nixtieq nistidinkom il-kol kemm inkom Maltin u Għawċin insara daw kollu li tħobbu l-Ġesu irrelevanti ma' liema denominazzjoni tidentifika ruħek. L-importanti li tidentifika ruħek ma' Kristu u tħobb il-Ġesu. Minna ħadd filgħaxija hawnhekk ħajkonna serata ta' ima, mużika ta' ima u tifħir, mużika gospel ta' praise and worship, b'mod speċjali iċċentrata fuq il-praise and worship leader popolarissimo madwar id-dinja ta' Terry McCalman nar il-ħadd mis-6 il-qudiem. Kulħadd huwa mistieden, speċjalment daw kollha li tħobbu il-mulej. Mbagħad wara nixxirku flimkien fil-kafeterja u daw kollha tissegwu nħeġġixkom biex intom tingħaqdu magħna u tiġu ħaqimu l-mulej flimkien. Nemmen li bħala Kristjani, bħala nsara Maltin u Għawċin għandna bżonn li verament nollu l-Sidna Ġesu Kristu f'dan il-pajjiż fil-ħajja tagħna fuq l-iskejjel, speċjalment anke il-fatt li ħajibdew l-iskejjel jerġgħu lura u fuq ix-xogħlijiet u l-kumpaniji, fuq il-gvern, fuq l-awtoritajiet ta' pajjiżna biex anke fl-istess ħin nolluhom fit-talb tagħna quddiem il-mulej biex bħalma tgħid l-Iskrittura inkomplu ngawdu paċi u risq u għena fil-mulej. Amen. Ejni tolbu flimkien ħalli nirċivu l-kelma tal-mulej. Halleluja. Grazzi Ġesu. Kulħadd jitlob miegħi, Missi Qaddis. Kellimni l-lejla mill-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi tal-imħabba tiegħek. Grazzi tal-inti mimli paċenzja u ħnina u tubija lejja li maħabba tiegħek ma tispiċċa qatt mulej. Nitolbok illum minn qalbi kellimni u kompli jaħdem fija biex iġbija ta' Kristu tkun kompletament iffurmata fija għal glorja tiegħek missier. Amen. Morru fil-ktieb ta' Ġenesi kapitlu 1. Ġenesi 1. Illum xtaqt nitkellem daqsxejn ma' xi ħaġa fuq xi ħaġa li taffetwa lilna l-koll kull minu ħaj, kull min jgħix għattex f'din id-dinja u qatt irid jgħix. Xtaqt nitkellem fuq l-iġbija tagħna falla. Ħanaqralkom skrittura li għal xut minnkom hija popolari, familjari magħha. Ġenesi 1. Grazzi Spiritu Santu li tigwidani u titkellem inti minn fommi u tkompli tirrestawra l-ġbija li inti ħlaqtna fija fi Kristu Ġesu. Vers 26 skrittura popolarissima li nużawha ta' spiss. Il-kalma tal-Alla li anke nerġgħu narawha fit-Testament il-ġdid. U qal Alla ħanamlu l-bniedem fuq iġbija u s-sura tagħna. U jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar, fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejja li jitkaxkru fuq l-art. Alla ħalaq il-bniedem fuq iġbija tiegħu, fuq iġbija tal-Alla ħalqu u mara u raġel ħalaqhom. Mil-bieraħ sal-lum dejt naħseb fuq din il-ħaġa li number one aħna kollha nafu
li b'mod ġenerali u bibliku u veriteru li aħna maħluqin fi ġbija tal-Alla. Ftit ilu kont kellimtkom fuq meta l-ġbija tal-bniedem wara li daħal id-dnub ma baqax l-istess. Ġbija tal-Alla ma baqax l-istess. Il-kelma image bl-Ingliż ġbija hija dak li aħna bħalma inti meta tħares lejn il-mera, dak li qed tara quddiemek hija ġbija eżatta tiegħek. Dak li hemm fil-mera huwa dak li qed tirrifletti fuq il-mera. Jiena u inti kreati fuq ġbija tal-Alla. Il-kreazzjoni meta Alla ħalaq il-bniedem qabel ma daħal id-dnub, meta Alla ħalaq il-bniedem, l-anġli u l-kreaturi tas-sema meta raw li l-bniedem maħluq, raw allat żgħar fi ġbija jixbħu lill-Alla li ħalaqhom. Minix ħaniċċassa u hemm min jemmena di u m'għandix problema nemmina li kien hemm ejra li tqanqlet fil-kreaturi l-oħra b'mod speċjali fl-Luċifru. Luċifru u għaw teologi li jemnu li u l-iskrittura tindikaħħa li Luċifru għal-bniedem speċjalment wara li kien tilef il-post tiegħu ħdejn Alla. Illum il-ġurnata il-problemi maġġuri li aħna naddu minnhom kuljum, il-problemi li inti tiffaċċja kuljum, għandhom x'jaqsmu ma' ġbija tiegħek. Jiena u inti nistgħu nikkrejaw biss ġbija tagħna. Inti tikkrea dak li int. Alla krea dak li hu. Meta Alla krejana nixbħu lilu. Ma nafx kemm dam il-bniedem qabel ma dineb, imma nafu li once li daħal id-dnub dik ġbija tillifa. Bosta mhux l-ewwel darba jgħidu, imma mhux kulħadd huwa ġbija tal-Alla iva u le. Iva u le. Iva fis-sens mod ġenerali aħna kreaturi tal-Alla. Kulħadd ġie kreat minn Alla. Però le għaliex meta Alla ħalaqna ma ħalaqniex fl-istat li llum ninsabu. Ħalli ma nirreferix għal Kristjani, għax issa dak argument ieħor. Ma b'mod ġenerali l-umanità ma baqgħetx fi ġbija li Alla krea, ġiet ġbija bl-Ingliż nippreferija corrupted image. The image of humanity was corrupted. And all the problems of humanity is because the image of God in them was corrupted. Il-problemi kollha tal-umanità hija propja għal ġbija ta' Alla fil-bniedem ġi kif tgħidha corrupted. Tgħid korrotta ma mhux l-istess bil-Malti. Imniġsa mhix l-istess laqas. Imħassra dik il-kelma. Il-ġbija ta' Alla fil-bniedem ma baqgħetx l-istess, ġiet imħassra. Ġiet imħassra, ma baqgħetx l-istess. Però ma jfissirx li tlifna l-identità ta' ġbija ta' Alla totali, però issa ġiet corrupted, jew nkella bl-Ingliż contaminated, kontaminata bid-dnub. Issa xi ħaġa interessanti, id-dnub hija natura tad-demonju. Il-dusija u dak li jgħidulu righteousness bl-Ingliż, għax ċertu kliem huma asbaħ bl-Ingliż mill-Malti. Il-righteousness hija natura tal-Alla. Meta l-bniedem dineb, meta jiena u inti twilidna f'ġufomna, fil-ktib tas-Salmi 50 tgħidlek li aħna ġejna kreati minn ġufomna fid-dnub. Il-ktib ta' Rumani kapitlu 5 minn vers 12 sa 17 tgħidlek li aħna kollha uritna in-natura tal-missier tagħna Adam u Eva. Li kienu ġew kontaminati, imħassra minn dik iġbija eżatta li huma kienu kreati. Once li dan il-ġbija ta' Alla ġiet imħassar,
il-bniedem waqa. Il-bniedem ma baqax l-istess. Il-bniedem beda jidneb dak li kien kontra natura sar naturali. Għal-Alla d-dnub mhux naturali. Għal-bniedem imwilet mill-ġdid, l-ispirtu tal-bniedem imwilet mill-ġdid. Id-dnub mhux naturali. Huwa xi ħaġa barranija li. U għalhekk suppost tkun skomda meta jiena u inti tidneb. Ir-raġuni skomda għaliex għandek l-ispirtu tal-Alla sekk inti imwilet mill-ġdid. Tixbaħ l-Alla, ġejt irrikreat mill-ġdid fi Kristu, imma għandek ruħek u ġismek għadhom taħt il-madma tad-dnub. Ruħek jiġi restaurat bil-kelma tal-Alla, Rumani 12, vers 2, ġakbu kapitlu 1, vers 27, ruħek qed tiġi restaurata, imma l-ispirtu tiegħek tiġawwa perfett. U minn hemm tibda l-battalja li inti ma kontx taf teżisti. Sakemm inti twilit mill-ġdid. U llum xtaqt nitkellem daqsxejn. Kif meta l-ġbija tiegħek li Alla tak ġiet corrupted, imbabsa, imxekla, imħassra, affettwalek kull ma tagħmel u kull ma tagħmel, kemm la tgħid f'ħajtek. Jiena u inti ngħixu selfun jinoċċali xi ħadd, selfun jinoċċali. Ġeża selfi waħda. Ħanerġa' ngħidilkom dal-eżempju li nettilkom ftit ilu, għalkemm f'kunċett differenti. Meta jiena u inti, meta l-bniedem dineb, ilbisna noċċali ieħor. L-ġbija ġiet totalment imċajpra, kif jiena tnara bħalissa kollha lilkom imċajprin. Ġiet imċajpra. U issa bdejna naraw kollox minn dik il-lenti. Id-deċiżjoni tiegħek tagħmelhom dik il-lenti. Il-kliem li inti tajt tagħmelhom dik il-lenti. Ir-raġun kif tirraġuna tagħmelhom dik il-lenti. Kif tifhem u tirċievi ċertu messaġġi, tirċivihom kollha minn dawk il-lenti. Allura biex jiena u inti nwettqu l-pjan sħiħ tal-Alla, irridu nirranġaw il-lenti. Irridu nerġgħu nirrestawraw lura dik iġbija li Kristu ħalaqna fiha. Morru fi ktieb ta' Kolossin. Meta jiena u inti ngħaddu minn xi kriżi. Xi kriżi. Jekk inti tinnota, aħna neħħendiljawha differenti. ħammaru Kolossin u Efessin 2. Fil-ktieb ta' Kolossin 1, Pawlu jitkellem fuq il-kreazzjoni ġdida fi Kristu. Kolossin 1, 16, skrittura sabaħ ħammens, Grazzi Spiritu Santu. Ħadda naqra minn vers 15 l-ewwel. Anzi, ħanibda minn vers 13. Ħalisna mill-ħakma ta' dlam, ġifieri konna maħkuma. U daħħalna fis-saltna ta' ibnu il-maħbub. Din ħoss li hija importanti bħalissa għaliex meta nintaqa' ma' kulħadd prattikament nara kif jaħħendiljaw ċertu sitwazzjonijiet għandha x'taqsam ma' ġbija tagħhom infushom. It means the way they see themselves. That's why you produce yourself. If you're problematic, you're going to produce problems. If your image
is not healthy yet, you're going to produce according to your image. U għal-kem ħafna Kristjan, ovvjament kull minnu Kristjan għandu jkun imwieled mill-ġdid, imma l-image tiegħek ma jitbiddilx awtomatikament għax imwieled mill-ġdid. Għax hemm proċess ta' dak li jgħidulu bl-Ingliż sanctification. Sanctification mhux biss, ġifieri titqaddes, ġifieri tiġi mwarrab ftit ftit, tibda tqaċċad minn ħajtek. Però mhux tqaċċad biżnubiet jew vizzijiet ħżiena, l-iktar diffiċli biex tqaċċad huwa il-mod kif tara u taħseb. Faċli naqta sigarett, faċli naqta kilba għal ikel ħażin, faċli, għalkemm naf għal xogħol minnhom diffiċli, imma hemm vizzijiet li jekk huma esterjuri faċli tieqaf taħodhom. Għax jekk inti tittuħu l-kejk, titmur għalih il-kejk. Jekk tittuħu sigarett, titmur għalih is-sigarett. Imma hawnhekk kif ħadd neħħih jekk iġġorru kontinwament. U intu kull ma tara u kull ma tgħid u kull ma tipproċessa b'ħajtek huwa permezz ta' dan iġbija li inti qed għandek fik. Allura you produce you. ċertu aħwa, ċertu Kristjani, ovvjament, tista' timmaġina bħal ħafna minnkom jiena jgħidu li ħafna ħsebijiet. ħafna naħseb, jiena bniedem naħseb ħafna, kontinwu. Però nibda ngħid naħseb ċertu aħwa qatt m'għandhomx il-familjari tagħhom fi Kristu għaliex il-ġbija tagħhom għadha mhijiex ikkonformata ma' Kristu u dak li qed jipproduċu huwa proprju dak li qed jara qudiemhom, dak li qed jara qudiemu jew dak li qed tara qudiemha għax qed tipproduċi ħint. Kemm għandek ħutek, kemm għandek familjari fil-ħajja tiegħek resqu lejl mulej. Nafaw min huwa Kristjan u għabli jħobb ġenwinament il-Kristu imma għandu problema ta' rabja. Għandu problema jew għandha problema tal-sina twil. Għandu problema ta' tqasqis. Għandu problema jew għandha problema ta' suspettuża, jissuspetta f'kollox, jissuspetta f'kollox f'kulħadd. Tidnejlek x'qed tagħmel int? That's what you're producing. You're producing what you are. Meta nara ċertu waħwa, ħadd ma juħu għalih, ħorrajt jiena ma nirreferi għal ħadd partikolari, jekk dan iż-żarbun jiġik, ilbsu. U jekk ma jiġikx illum, mhux probabbli ħadd tidħol fi ħada. Meta inti għandek familjari, nies qrib tiegħek, għaliex wara daw is-snin kollha tiġi tgħidli ma jridux jafu bi Kristu? X'image qed tipportrejjalhom? Għax immaġina kieku Kristu jidħol fil-familja tiegħek u fil-familja tiegħek, jidħol ġifieri letteralment jidħol. Taħseb jirrepreżenta he radiates the image that you are giving them. Fl-ewwel Timotju 6 u f'Titu 2, Pawlu jitkellem kif aħna l-Kristjani, aħna stess il-Kristjani nistgħu nkunu ixkiel ta' oħrajn li jersqu lej Kristu għax mhux qed nirriklamaw il-Alla tajjeb. Bla dubju Kristjani mhumiex perfetti. L-Ispirtu tagħna perfett fi Kristu, imma aħna mhux perfetti. U ħafna drabi nikbru fis-snin, żmien jgħaddi u ħallejna ħafna issues li ma ddiljajniex magħhom. U dak li qed nipproduċu. Qed nipproduċu dak. Issa kollha kemm aħna għandna l-pakkett tagħna. Però innota jekk aħna l-mera talla, il-mera li inti hemm quddiemek mhux probabbli huma dawra. U liedek huma l-mera tiegħek. Irġiel, ħantikom naqa' responsible dak ekstra. Il-mera tiegħek hija l-mera tiegħek. Mhux totali, għax ovvjament hija matura u mara
adulta u hija responsabbli għall-mila wkoll. L-Iskrittura tgħid li l-mara hija xbija tar-raġel tagħha. Mhux f'kollox għax għandha l-identità tagħha. Nisa. Mummies. What image are you carving on your children? Issa tiġi daqsxejn ta' challenge meta għandek missier u mhux fl-istess saltna. Wieħed tal-mulej u l-oħra mhix. Jew hija tal-mulej u l-oħra mhux. What image are you imprinting? Għanamilkom responsibbli ħafna on those around you every day. Jekk jiena u inti vera nġorru xbija ta' Kristu, aħna suppost, inkluż jien, inġennu d-dinja wara Ġesu li nimxu warajh. Naf li xorta ħajkun hemm min jirriġettak u tkun qed timxi sewwa u qed titkellem sewwa. Bħalma reġettaw Kristu ħajreġettaw lilek. Imma ma jistax ikun kulħadd. Għandi diffikultà meta nara Kristjani, snin twal Kristjani u ma ġabux ruħ waħda lejn Kristu. There is a problem and most probably it's you. Issa, tħossokx kundannat, just ejdlu mulej, fejjaqni. Fejjaqni dak li mhix ġafija. Għax mid-dera munix nirrifletti il-Kristu Ġesu madwar in-nies, madwar daw in-nies. Kollha kemm aħna qegħdin fi proċess ta' trasformazzjoni, però għandi diffikultà jien personali. Ħudu li ħseb is-sound wara. Għandi diffikultà tiġi tgħidli inti ilek Kristjana l ħafna snin u ma kontx kapaċi ġġib ruħ waħda lejn il-mulej. U għandek in-nies fuq ix-xogħol. Għandek familja li tintaqa' magħhom ta' spiss. Tgħidli ma jiena mhux għax ma nirrappreżentax il-Ġesu tajjeb għax nistħi. Mela m'intix tirrappreżenta x-xbija ta' Ġesu tajjeb għax Ġesu ma jistħix. Issa, għalkemm jiena u inti responsabbli, imma jista' jkun jagħti każ li fir-realtà injorajna ċertu issues f'ħajjitna li għandna bżonn tiġdid f'dik fl-erja tal-image tiegħek. Bħalma Alla huwa kreatur, Alla krea kreaturi. Ftakar jiena u inti magħmula fi xbija tiegħu. He is the creator, I am a creator. We create. U l-Iskrittura tajt fil-Ktieb tas-Salmi, you create your own world. One way is with your tongue. Konta fil-Iskrittura fil-Ktieb ta' Ġakbu 3 tgħidlek li bil-sinek qed tikkrea id-dinja tiegħek. Tgħidlek ukoll x'qed tagħmel bil-sinek. Bil-sinek qed tikkrea u qed tikkondizzjona d-destin tiegħek. Mhux ħanitkellem biss fuq l-sin il-lejla, imma rrid insemmija għaliex ħafna nixtieq kollha kemm inkom aħwa taqbdu r-revelazzjoni ta' kemm importanti li toqgħod attent xi tajt. Naf, il-ġimgħa d-deħla, il-ġimgħa l-oħra, hawnhekk kellna dak li ngħidulhom kif bil-Malti ħelsin deliverance ta' barra minn hawn. Kollha jkunu ta' barra minn hawn. U nirringrazzja Alla li narawhom dawn l-affarijiet. Imma mbagħad jien insir iktar aware. Id-demonja joħorġu permezz tal-kliem li noħorġu minn fomna. Però mbagħad insir iktar aware. Mbagħad għalhekk qedtilkom jiena mort id-darwa tal-Marjalla noqogħdu attenti x'ngħidu. Mhux Marjalla bil-simmu ta' jien inkluż, it-tfal tiegħi inkluż u kollha kemm intkom. Għaliex? X'bħalma tgħid l-Iskrittura. Id-demonji li ħarġu qed ifittxu another home. And you become that address. Mela mhux ħanik iktar il-River of Love?
m'għandekx għalfejn ma tiġix river of love. Minn hemm barra u sibbu kuku. Tista' tmur todos scuba diving, isibbu kuku. Tista' ssifer u tmur fuq l-ajruplan. Jitilgħu ukoll hemm. Imma peress li l-image tagħna ħafna drabi huwa imħassar, corrupted minħabba dnub, minħabba issues ma tajniex kasom, daħħalnihom għamilhom taħt it-tapit. Moħħkom hawn. Il-għadu d-demonji l-ispirti, they love to hang around undealt with scars. L-għadu ju pjaċir jixxirek u jkun madwar areas f'ħajtek fejn inti għandek feriti li ma ddiljajtx magħhom. Ħafna, per eżempju, għandhom issues ta' rejection. Għax, kama minnkom soffrajtu il-rejection? Ġejtu reġettati, għalli dek, kun onest. Kolla kemm aħna minn xi ħadd ġejna reġettati. U l-iktar weġa li ħadd ħoss hija minn dawk li huma l-aktar viċin tiegħek. Ħafna ġew irreġettati minn ommhom u missierhom. Jista' jkun kollok ommok u missierek xorta taħt l-istess saqaf tiegħek, imma kif jitrattawk int ħassejtek dejjem irreġettat. Dik ikkreat fik image corrupted tiegħek innifsek. Kemm minnkom ġejtu traduti minn xi ħadd. Dik ikkreat ferit oħra tal-image tiegħek f'ħajtek. Kemm minnkom ġejtu majra b'borxmata u b'versi stqarrijiet, għajruk, u għalawlek it-tamal. U tant għalwilek li tibda tgħid veru jak jien. Ġieli għaddilek minn rasek? Jien veru jak. Kollha ħanaru l-edejkom. Tant għalwilek tibda tgħid imma vera jak jien. Mhux bil-forz vera hekk int, ma x-xitan hekk ħajġelek temmen li hekk vera int. Hekk ħajġelek temmen. Da kollu ħajaffettwalek iġbija tiegħek innifsek. Inti ma tistax tikkrea xi ħaġa sana meta inti m'intix għadek san totali. U fl-esperjenza tiegħi ħafna Kristjani għandhom issues li mhux qed jiddiljaw magħhom. Rejection hija komuni. Tajjir huwa komuni. Kliem ta' disprezz huwa komuni. U sfortunatament anke Kristjani bejn Kristjani. Meta inti għandek Kristjani jixtiequlek id-deni u qed jistennewk taqa' Kristjani wkoll da jagħmlu għadi. Imma bħalma jgħid il-proverbju Malti, il-q milli jkollha tik. Imma mhux probabbli għax il-q rabbita oħra. Vera, u inti milli għandek tista' tagħti biss. Ma tistax tagħti dak li m'għandekx. Infatti fl-Atti tal-Apostli 3, Pietru u Ġvanni kienu deħlin mill-belt, dej il-bib jilulu beautiful, sabiħ, kien hemm wieħed matub u qalulu debbu fidda m'għandniex minn dak li għandna intuk. Ma tistax tagħti minn dak li m'għandekx. Jista' jkun tixtieq tagħti, imma m'għandekx biex tagħti, allura l-mulejr tifejjaqlek qalbek. Propja mhux l-ispirtu tiegħek, l-ispirtu tiegħek huwa mwiled mill-ġdid. Irid tifejjaqlek dak li erja dik li jdula s-suke li għandha x'taqsam mal-emozzjoni tiegħek, ma kif tara lilek innifsek, ma kif inti tiħħendilja ċertu issues f'ħajtek. Per eżempju,
aħna naraw wieħed jitlalu ħafna, jew waħda jitlala għandha short fuse ngħidulhom aħna. Jista' jkun ix-short fuse għar-raġuni għaliex kien hemm abbuż li qatt ma ġie iddiljat miegħu. Allura dik il-weġa ġiet trasformata f'rabja u issa dak jgħidulu għandu problema ta' rabja. Jista' jkun li għandek problema ta' rabja, imma dik ir-rabja ġejja minn xi ħaġa oħra. U sew mill-esperjenza, sew mill-Bibja, u sew mill-espertiż ta' Marti bħala psikologa, il-weġġa ħafna drabi tippreżenta ruħha bħala rabja. Meta xi ħadd ikun irrabjat, kemm intaqa' ma' nies? Ħafna, ngħidilkom bis-seta ngħidilkom ħafna. Intom bħalma taf dawk li intom tiġu hawnhekk River of Love parti mill-familja. Tafu li nħobb nitkellem ħafna fuq l-imħabba tal-missier. Nista' ngħidilkom hija issue number 1 fil-Knisja u fid-dinja. Number 1 issue tal-imħabba tal-missier ħafna ma jafux il-imħabba tal-missier. It-tieni ħafna kellhom abbużi mill-missier tad-dinja u meta ngħid abbużi mhux bil-forsa abbuż sesswali ta'. Jista' jkun għax kien hemm irreġettar, abbandun, minflok inkoraġġi kisrek, għajrek, minflok għalek kemm inti sabiħ u kemm inti talented qalu lek inti ma teswa xejn, da kollu huma feriti f'ruħek. U inti ssib ruħek għadha betada qed tirrepeti x'qallek missierek. Minflok x'qallek missierek tas-sema. Mela l-image tiegħek m'għadux bħal Alla. U hemm bżonn fejqan. Hemm bżonn issa nibdew nieħdu daqsxejn iktar God's pill. God's pill hija tibda tara issa kif jarak Alla, x'tara fi xbija ta' Alla, x'jgħidlek Alla li int biex inti tibda tiġi mfejja fi xbija tiegħek. Ħalli jekk tiġi mfejja inti tista' tkun ħafna iktar utli għal dinja li hija mimlija weġaqat. Fil-ktieb ta' Kolossin fejn konna naqraw vers 15. Huwa Ġesu l-xbija ta' Alla li ma jidirx. Tidnejtilkom xi ħaġa. Kulħadd jgħidi warajja. Jien l-xbija ta' Alla li ma tidirx. Ġesu huwa xbija perfetta ta' Alla li ma tidirx. Jiena u inti xbija ta' Alla li ma jidirx ma xbija korrotta. Imħassra. Aħna suppost meta nkunu verament mamula sħaħ, healed and made whole, meta bniedem iħares lejk, suppost jara l-Alla. Skont il-kelma tal-Alla, aħna maħluqin fi xbija tal-Alla. Ma kulħadd jaf min inkapaċi jirraġuna li għalkemm Alla ħalaqna hekk dik iġbija tlifniha. Mħabba d-nub, mħabba mal-weġġat, mħabba l-feriti. U għalhekk li bniedem jerġa' lura għad-droga, jerġa' lura għall-inbit, għax-xorb, għall-azzart, għall-pornografija. All they're doing is this. They're crying out for their inner image to be healed. Qed jgħidu biex iġbija li Alla poġġa fihom tiġi mfejqa. Fl-ispirtu tiegħek perfett fi Kristu, kreati perfetti fi Kristu. Ir-ruħek imma dik li hija l-parti tal-emozzjonijiet, kif tipproċessa ċertu ħsibijiet. Sewwa. Pereżempju nista' ngħidilkom fuq xi ħadd, mhux wieħed insomma turru. Anka inti, pereżempju, ovvjament aħna bnedmin ħadd minna mu perfett, imma hawn min huwa aktar perfezzjonat minn oħrajn għax għamel żmien ta' proċess ta' maturità. Imma anka pereżempju ninnota persuna li toħodni tgħidli li pastor ma ħaġa li tabda ngħid li hekk. Li ieħor jew l-oħra daqshekk kaput kissirtu. La. Għaliex? Mela lil di jew il da ma ffettwatu assolutament xejn. Jisu
ilma fuq dar papra kif jgħidu bl-Ingliż, water on a duck's back. Il-da daqs li kieku għamiltu l-funeral. Illa, x'għamilt lek hi? Il-mamma mija kif ħatta, ma lix ħadek. Għax it-triggerjat ġi ħaġa ġo fih. Li inti għarġajt għajjemtlu, jew għajjemtila. Għax għatem il-feriti li ma ġewx infejqa. U għal-kem jina u inti nistaw nejdu il-tort tal-pastor, jew il-tort tal-boss, jew nkella il-tort tal-leader. Jista' jkun li l-bnidem żbalja miegħek, imma mhux bil-fors, jista' jkun għax hemm Alla qed jitriggerjalek qed jgħidlek ibni, għandek bżonn tiddilja ma' din l-erja. Under the carpet technique, taf x'ħad tagħmilek? Sempliċement ħad ipposponilek il-fejqan tiegħek u ħad kompli tiddilejja, ma nafx kif tgħidu tiddilejja. Iddewwem milli inti tidħol vera fil-pjan perfett li Alla għandu għalik. Għax jekk inti ma tkunx infejja mamul sħiħ kif Alla jixtieqek, kif ħatwetta il-pjan perfett li Alla għandu għalik? Alla taf x'għandu għalik? Nies. People. He wants you to reach more people for him. How can you reach them when you are still ferut? U għetta ġiċi ta' ferut. Kolla kemm aħna, inklusi. Nirringrazzja l-Alla għal din il-konferenza li kellna. Jekk ma smajtuhomx morru semgħuhom. Għaliex di l-affarijiet jitkellmu fuqhom Pastor Joe speċjalment. It-triggerjat li affarijiet mhux biss li jitriggerjaw lili, imma naf li jitriggerjaw ħafna nies. U l-ġisem ta' Kristu għandu bżonn fejqan. Ma tistax tfiq jekk inti tibqa' tgħid jien m'għandi xejn. Naf li bil-fidi aħna msejħin biex aħna niddikjaraw, nikklejmjaw xi Alla fina. Dak huwa messaġġ importantissimu għalik. Ħalli inti tirrestawra fejn ġi imkisser. Imma ma tistax tibda l-fejqan qabel ma tammetti li jiena għandi bżonn il-fejqan. Ma tistax tmur għand it-tabib qabel ma tkun tirrealizza li għandek bżonn it-tabib. It-tabib mhux it-tabib tal-isptar ta' it-tabib Ġesu. U tmur qudiem il-mulej tgħidlu mulej fejjaqni f'din l-erja. Għax din l-erja għadha ixxi f'ħajti. U għaw bosta nies, inkluż fuq pulpti, li għadhom jiddiljaw ma' issues, għax qatt ma ġew infejqa minn dawk l-issues. Ma jfissirx li mhux Alla, ma jfissirx li mhux salvati, jfisser li qed jaġixxu mhux fil-kompletezza li Kristu jridek ikun imsejja. Anke l-fatt li ħafna Kristjani jieħdu għalihom għal kull ħaġa ta' xejn. Xi rifletti fuq jekk jiena kull ħaġa noqgħod noħu għalija. Hawn nies Alla ħares tmur tgħidilhom dawk il-klim li kieku xi wħud li bosta nies ġieli jgħidu fuq il-Facebook fuq, Alla ma jgħidulhom dak li. Għax imsik daqshekk jinħbew, jmorru jingħalqu jinħbew. Issa, mhux għax jiena naf $1 million man ġejdu l Superman, jiena bniedem bħalkom ukoll. Imma ma' żmien itallemt li ċertu affarijiet li nies jgħidu fuqi, itallemt kif minħabba li tallim fuq min jiena fi Kristu, ma nagħtix kasom, u dak li jgħid ħadd ieħor ma jtinix identità. Dak li jgħid Ġesu biss itin identità. Il-Kristjani kollha nixtieq li jisimgħu dal-messaġġ u jirriflettu fuq dak-kliem. Għax anke meta jiena jekk inti weġġajt jew weġġawk, mhux probabbli tnejn. Weġġawk u weġġajt il-ħadd ieħor. Kif ħadd iħħendilja ħajrifletti kemm inti vera mfejjaq. Ħajrifletti kemm inti vera healthy. Tiegħek kemm ħajrifletti how healthy you see yourself. How healthy. ħafna Kristjani sallum il-ġurnata jibatu bil-kondanna. Morri fi ktib ta' Efesin.
2. vers, ħanibdew minn vers 8. Għatta, bda xaħġa? Dawn huma messaġġi li jgħidulhom ġerament the healing of the soul. Int moħħkom hawn isimgħuni. Nuħu pjaċir meta jkollna sir session jagħmlu li question and answer vera nuħu pjaċir biha. U nar il-konferenza li għadda kellna session fil-ħodu, question and answer, u ħareġ ġożaja u bdejt nibża. Għax ġej mistoqsejna li ħajpoġġini on the spot waħda nomis. Imma l-Ispirtu Santu ħenna li hija. Għaliex daw ma jistaqsunix mistoqsijiet faċli, U jiena rrid nidher ta' hero. So, għax inkella ħajkolli xi turrun trauma noqgħod niddilja mal-image tiegħi wara. So, ma ningazzala l-Ispirtu Alla Eni, nhar is-Sibt, jew ħadd kien il-ġimgħa. Sibt, Eni, u tkellimna fuq is-suġġett qiegħda fuq il-YouTube morru wara. Ma waħda mill-affarijiet li Italjani saqsewni wara, propju fuq bħal speċi id-differenza li s-saħna spiritu u ruħ u għanna ġisem. Meta inti twilit minn ġdid, l-ispirtu tiegħek sar perfett. Dak huwa l-unika mod li Alla jista' jgħix fik. Kieku ma jistax jgħix fik. Meta Alla ngħidu jgħix fina, aħna t-tempju tal-Ispirtu Santu, hija flerja tar-ruħ. Hija flerja tal-Ispirtu ara. Li kuwa qed nitkellmu bil-Grek iktar tifhmuni malajr. Għax bil-Grek l-Ispirtu huwa numa. Ir-ruħ huwa suke u l-ġisem huwa sumo. Allura kieku qed nidkom flerja tan-numa aħna llum perfetti fi Kristu. Imma l-erja tas-suke maħniex perfetti, qegħdin qed niġu mfejqa. Qed niġu mfejqa. Imma bħal mettilkom, qabel ma tiġi mfejja, trid tammetti li għandek bżonn tfiq. Once li jiena nammetti li għandi bżonn infiq, mbagħad nibda napplika la mediċina. U għatajjeb li kollok erja, kollok fħajtek tgħid isma' jien għandi bżonn infiq minn di. U mbagħad tibda tapplika mediċina apposta li għandek bżonn għal dik l-erja. Kemm minnkom għandkom bżonn tfiq? Holiday. F'xi erja. Kun onest. Yes. Kollha kemm aħna. Ġieli rajtu nies kif jiddiljaw ma' xulxin. Tgħid Alla ħares qala lili dik il-kelma, għax kieku kont. Ġieli qed għadi. Imma immaġina kif Ġesu kien jaġixxi. Majjar, irrisponda lura. Insultat, irrisponda lura. Akkużat fals, irrisponda lura. Min jafalix. Ma ġak kien li bent Alla. Mhux għalhekk. Għax tant kellu image ħelti tiegħu innifsu li inti tgħidlu x'tgħidlu l-Ġesu ma żżidlu tnaqqaslu xejn. Għax is-sikurtà tiegħu kienet f'minu falla fil-Missier. U l-Knisja għandna bżonn nikbru f'dil-erja. Għaliex fl-esperjenza tiegħi anke meta jiġi għal ħelsien minn xjaten, ix-xjaten ma daw l-erja sirawmu, jawru, rejection, abandon, abuse, speċi daw l-erja sħafna. Sewwa, abbandonat, per esempio, del-mara li bdiet inħeles, kella omma u missiera abbandonawa, irreġettawa, abbożawa, omma kienet tamel is-seħħer, saħħara, nanna kienet saħħara, oħta seħħtita, biex ma jkollux demonji, miskin. Allora, l-moment li tibda tmiss il-feriti, tibda tikpi. Meta tibda tmiss daw il-feriti, tibda tikpi. Imma tiddejjaqx tikpi, għax il-biki huwa fejqan. U ħalli nitkellem għal-Knisja River of Love u għal-Knisja kollha li huma bħal dawn. Jekk tara xi ħadd inħeles, Ġesu x'kien jagħmel? Kien ikollu kompassjoni lihom.
tejċi dik kella demonju, jara tmarmurx jarsaq lejata. Inta rajdiju. Inta t-ġiċjar mid-demonju. Min għandhom bżonn jil-ħeles, għax għandu bżonn fejqan. U l-bnidem li ġi meħlus, għax Ispiritu Santu għabbad dik il-ferita u għalla din il-ferita għad fiq. U d-demonju issa mundu xej iktar xista jmiss. Għax il-feriti huma punto ta' aċċess biex l-Ispiritu imniġġes jiġi oppressat. Amen aħwa? Meta anke meta tara lil David f'daqqa ifaħħar l-Alla u kemm qed jagħmel oġġibiet kbar mal-mulej, il-mulej miegħu, u f'daqqa u jibda jgħidu lill-Alla, pereżempju għandek Salmi 18, Proverbi 18, l-sin tan-nies qed ikissru. Jina u inti suppost aħjar minn David, għax David ma kienx mwieled mill-ġdid. David jgħid li anke l-sin ta' xi wħud sar bħal stalletti f'qalbu. Ġiri ħadd sejt stalletti? Kemm huma korok, speċjalment meta jiġu ma' xi brother and sister that says to you I love you bro. Imma that's life. Vers 8 Efesin. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi. U dan mhux bis-saħħa tagħkom, imma b'don ta' Alla. Mhux bil-opri biex ħadd ma jiftaħar. Aħna ħolqien tiegħu għall-Kristjan issa maħluqa fi Kristu Ġesu. Rajtu issa? Qabel konna maħluqa fi xbija tal-Alla, imma ġi l-image tagħna ġi corrupted, imkisser, mħassar. U Ġesu x'għamel ħaġa? Reġa' ħalaqna minn ġdid. Biex jirrestawra lura l-xbija tal-Alla fik. Biex inti tkun id-dawl tad-dinja, il-melħ tal-art, it-tama fejn hemm nuqqas ta' tama. Mbagħad inti ssir il-kalamita għax issir is-soluzzjoni kull fejn tmur. Ma sar ċertu Kristjani minflok huma s-soluzzjoni huma l-problema. Forsi ma jixtiequx ikunu l-problema. Imma x'ma għadhom x'maddiljaw x'ma dawk il-feriti. Ajja, ent meta ġej lejn Ġesu, għal-madof. Inti trid fiq ġbejn, mela ħajja, ħanidol bal-fejn. Ġesu miskin, warwirtu. Qabli inti l-intenzjoni tiegħek hija tajba. Imma kif qed tiħħendilja, għax fis probabbli hekk ġej tiħħendiljat inti. Qed tirrispondi mix-xbija tiegħek, mhux mix-xbija tal-Alla. Anzi, hawn Kristjani jitfawlek xi daqwa fin-nofs ukoll. Imma nirringrazzja Alla li f'daw iċ-ċirkustanzi Alla jara l-qalb. Imma ovvjament ma tantx ħadd tkun ta' ispirazzjoni u riklam tajjeb għal min qed ifittex ir-risposta. U daj toqgħod attent li inti ma tħallix toma ħażina ta' Kristjaneżmu f'xi ħadd għax tista' tkun ta' xkiel għalih. Vera kulħadd responsabbli għall ilu, imma jnaw inti rridu nkunu dejjem parti mis-soluzzjoni. Aħna ħolqien ġdid. Ħolqien tiegħu maħluqa fi Kristu Ġesu biex nagħmlu opri tajba li Alla ħejjilna minn qabel li għandna nagħmlu. Mor fi ktib ta' Romani 12, skrittura
popolarissima. Vers 1, nitlobkom aħwa. Għala ħnieta għalla, offru ġizimkom sagrifiċu ħaj. Għaddis joġab il-Alla, jiġifieri l-qima spiritualitàkom. Timxux ma' xejra ta' din id-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femitkom biex jistaxħilkom tarfu x'inhi r-rieda tal-Alla, x'inhu tajjeb li joġab u x'inhu perfett. Skrittura, immeditawa, morru għaxbu fuqha. Il-fema tiegħek mela x'qed jgħidlek, Alla jridek li inti il-fema tiegħek issa din mhux ispirtu tiegħek, jiġifieri kif tifhem, kif tara, kif tipproċessa l-affarijiet, tiġi mġedda. Bħalma sa Kristu, bħalma l-ispirtu tiegħek huwa ġdid issa, ruħek mhix imġedda, ruħek inti trid tiġġeddida. Ħa ngħidilkom kelma differenti. L-ispirtu tiegħek huwa ġdid, il-emozjoni tiegħek kif taħseb, kif tirraġuna mhumiex ġodda, dak issa titġeddidhom inti. Bil-kelma tal-Alla. L-Ispirtu Santu jgħinek. Fit-tieni Korintin, skrittura oħra li hija popolari ħafna, kapitlu 10, ara xejn Pawlu vers 5. Vers 5. Mela. Ħanibda vers 4. L-armitana għal-ġlied mhumiex għad-dinja, tad-dinja iżda għandhom il-qawwa tal-Alla biex iġarfu il-fortizzi. Aħwa, ħafna minna għadna niddiljaw ma' fortizzi u spiċċajna għalaqna lilna nfusna skjavi fil-fortizza. Strongholds. Iżda għandhom il-qawwa ta' Alla biex iġarbu l-fortizzi. Il-fortizzi ġifieri mod kif naħseb, mod kif nirraġuna, mod kif nipproċessa l-affarijiet. Aħna nwaqqgħu kull raġunament u kull gbarija li tqum kontra l-fin tal-Alla. U njasru kull ħsieb għall-ubbidjenza lil Kristu. Halleluja. Qed taqbdu xi ħaġa saħwa. Illum minn dak li qedtilkom. Nemmen l-Ispirtu Santu jrid jagħmel xogħol fina, inkluż fija. Għax hemm affarijiet lilek u lili għadhom jittrigaljawna rabja, rejection, weġad. It-tifel li ġie abbużat sesswalment meta kien żgħir, it-tifla li ġiet imsawta mitfuqa ġo kamra fid-dlam waħida, la tikber, anke jekk timmatura u jkollha ħafna skola, anke jekk dak it-tifel jilħaq u jkun manager ta' kumpanija ta' suċċess kbir, ma jfissirx li all is well. All is well. Napprezza li hawn ċertu servizzi f'Malta li jipprovaw jgħinu nies li ġew abbużati. Però ħanedilkom aħwa. Mingħajr Kristu vera, mingħajr tiġdid dik il-xbija li qed Alla li suppost hemm fik li tiġi mfejqa restawrata, kollox huwa temporanju. Kollox huwa temporanju. U llum jiena u inti nħeġġiġkom ikkalaj blana Alla ħan nitkellmu aktar fuq dan l-affarijiet. Għaliex ħafna minna għadna nġorru weġat ta' tfal mill-ġenituri, relazzjonijiet li kellna anka forsi fil-mixja tagħna fi Kristu. U Alla jrid ifejqek. Ħalli inti għaliex meta dawn l-affarijiet ma jiġux iddiljati u mfejqa sewwa u trattati sewwa, ħajaffettwalek ir-relazzjoni tiegħek maħutek. Ħajaffettwalek anka relazzjonijiet li hemm destin divin fuqhom. Inti taħseb li għax Alla jarak ma' brother jew ma' sister, u mhux nitkellem fuq il-koppja l anka bħala brother. Inti taħseb li Alla meta iġib knisja flimkien, ma taħsibx li Alla hemm skop divin għal kull knisja? Inti taħseb li hawnhekk int ġibt lilek innifsek?
Ma tafux l-Iskrittura tgħid il-bniedem, il-passi tal-bniedem ġust kull wieħed minnkom huma gwidati mill-mulej. Imma taħseb li x-xitan ħajħallik bil-kwid. ħajprova jaqilek minn postok, ħajqilek mis-sejħa tiegħek, ħajprova jkisser relazzjoni divini li Alla poġġa għall-iskop tas-saltna u jħallik ferut. Mal-mulej li tifejjaq. Imma rridu nibdew billi ngħid mulej għandi bżonn fejqan. U tibda tħalli l-Ispiritu Santu u għed l-Ispiritu Santu opera fija u rini mulej. Fejn għandi areas li għandi bżonn id-dilja magħhom. Meta inti tkun ġejt, per eżempju, ħan nitkellem fuq rejection li hija komuni sfortunatament, inkluż fi knisja. U nies li tkun ħabbejt u forsi weġġawk u fdajt. Diffiċli biex terġa' tafda ta'. U hekk irid id-demonju. Hekk irid. U tibda tħares lejn kulħadd bis-suspett issa. U hekk irid id-demonju. Għalhekk ħanerġa' ngħidha skrittura popolarissima u nista' ngħidilkom please għamluha memorizzawha u għamluha poster id-dar. Ismawna. Din hija skrittura tiskomodak lilek. Jekk inti tiela ġib l-offerta tiegħek lejn il-mulej u hemmhekk tiftakar li ħuk jew waħdek għandha xi ħaġa kontra tiegħek. Ħalli l-offerta tiegħek, U l-ewwel mur irrikonċilja u għamel l-affarijiet sewwa ma' ħuk. L-offerta tiegħek millum il-ġurnata mhux ħadd tkun xi ħaruf, jew xi ħobża, jew xi l-offerta tiegħek hija qalbek inti nnifsek. U għaliex hija importanti, għax ħsibt ħafna fuq għadi l-aħħar anke minn din il-konferenza l għaliex importanti li inti tagħmel l-affarijiet sew. Għax ħafna drabi l-għadu jidħol fejn bejn relazzjonijiet li l-affarijiet ma jkunux spiċċaw ġew solvuti sew. There was not a clean ending or a clean transition. U tibqa' mwaħħal. Tista' timxi l-qudiem sa ċertu punt. Imma tibqa' mwaħħal. Qed tifhmu xi ħaġa dan. Fejn tgħid qatt ma nagħlqet sew, qatt ma ddiljajna sew waħħali. U għalhekk għandek bżonn titkellem ma' ħuk u moħħtok. Ħalli tistrieħint u s-saraħ il-loħtok, u s-saraħ il-ħuk, u s-saraħ, u ma tpaxxix l-għadu. U jirrekjedi umilta. U ħaj jirrekjedi minnek riskju. Għax jista' jkun xi kultant tmur biex tfiq u jakabru lek il-ferita. Xi kultant tmur u forsi mhux ħadd irċievi dak li ħsibt li ħadd irċievi. Mbagħad tibda topera bil-biża' u nidħlu fi problemi kbar. Tifhmu hawn? Ejn nitolbu. Grazzi Ġesu. Grazzi li qed li sabi għad il-messaġġ. Thank you for being honest. We all need it. River of Love huwa sptar. Mhux talent show. Tiġi hawn biex tirpilja u tfiq. Nitolbu miegħi. Nitlob miegħi stess. Naf, faċli u forsi taħseb li inti tkun b'saħħtek b'daqshekk, però naħseb xi kultant mhux b'saħħtek tkun egoist. X'meta inti l-ħuk jew l-oħtok tgħidlu ma jimportanix. Dak ara int. Jew kella I moved on, jiġifieri ħallejtek imdendel. L-ewwel kissirtek. ħammixtek
But I moved on. Very loving of you. Eżatt bħal Kristu qed taġixxi. Nista' nkun jien. Ma tista' tkun int. Għalhekk it-tolba miegħi. This is just the beginning. Tlob miegħi. Mulej għandna bżonn il-fejqan. Il-qlub tal-poplu tiegħek għandhom bżonn il-fejqan. Kull wieħed minna għandu bżonn il-fejqan. Grazzi li inti kreajtna kreatura ġdida fi Kristu. Fik ma jonqosna xejn mela. Nitolbok minn qalbi Missir Qaddis. Fej qlub tal-poplu tiegħek biex il-pjan u l-iskop li inti għandek għal kull wieħed u għadha minna jintlaħaq biex il-Knisja tiegħek tissaħħaħ u biex Alla jiġi glorifikat u biex l-għadu ma jkollu l-ebda erja fej jista' jkollu xi claim fuq ħajtna. Ġesu. Bl-Ispirtu Qaddis tiegħek fejja il-feriti fir-ruħ, rejection, abbandun, insulti, sospetti, akkużi. Ġesu. Fejja il-qalb miġuwa. Il-qalb riġettata. Il-qalb ma ġietx mifmuha sew. Il-qalb riġiet majra. Fejn aħna kontribwixxejna dan, ħfrinna mele. Opera f'qalbna Ġesu. Opera f'kull qalb għaw preżenti, f'kull qalb li tissegwi dal-messaġġ. Inti krejajtna ġodda fi Kristu biex nerġgħu nirċivu lura kompletament u totalment dak kollu li x-xitan ser illa mulej. Għati l-kuraġġ u s-saħħa lill-poplu tiegħek biex ma jibżawx jagħmlu l-passi li hemm bżonn neċessarji biex ikunu kompletament infejqa. Mulej nemmen li jekk kif il-poplu tiegħek kull wieħed minna jiffaċċja dawn ir-realtajiet mal-Ispirtu Santu, mal-kelma tiegħek. Ħajkun hemm ukoll fejqan fiżiku għax nemmen li ċertu weġġat tar-ruħ jaffettwaw anke s-saħħa tagħna. Għalhekk itfa' spiritu tal-grazzja tiegħek fejjaq mulej. Ġesu, mulej tagħna, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Għal dawk li intom qed tejraw dal-programm, dal-messaġġ, għid it-talba warajja minn qalbek. Għidlu mulej Ġesu, inti l-mulej tiegħi. Inti s-salvatur tiegħi. Fejjaqni mulej, aħfir li dnubi, aħsilni bid-dem qaddis tiegħi. U għamel minni dak li trid inti. Nemmen li inti mittalija fuq is-salib. Permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek insalvajtni. U millum il-qudiem nibda ħajja ġdida. F'kull erja ta' ħajti. U nagħlaq il-bibien kollha mulej il-għadu prova juża kontra tiegħi. Naħfer lil min weġġani, riġettani, għajjarni, abbandonani. Il-weġġat kollha li kkawżaw bnedmin, naħfrilhom, nberikhom. Missir Qaddis. U fejja dawk ukoll
li dawk li kkawżaw daw l-affarijiet ikunu mfejqaw ma' wkoll minn dan l-istess uġieħ. Spiritu Santu, inżel bħal xita fuq il-poplu tiegħek. Invadi kull qalb f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Grazzi mille. Daw kollha ta' YouTube u Facebook nħeġġitkom biex tingħaqdu magħna nhar is-Sibt. Ħadd fil-7, il-ħadd fil-10 u l-ħadd fil-għaxija fis-6 ta' fil-għaxija ħajkonna Glory Night of Worship. God bless you. Narawkom.